Insemmilkom, ħaddiem li jaħdem mal-kumpanija Vassallo Builders jinsab fil-periklu tal-mewt wara li dalgħodu ntlaqat minn krejn tal-kumpanija meta kien dieħla l-ġurnata xogħol tiegħu. Ir-raġel li għandu 60 sena minn ħattart sofra ġrieħ serif saqajh it-tnejn wara li ntlaqat minn krejn tal-istess kumpanija. Minkejja li l-Ministru Tonio Fenek f'Mejju tas-sena li għaddiet kien qal li ma rax l-ħtieġa li għaddi l-allegat każ ta' korruzzjoni fil-proċess tal-privatizzazzjoni tal-faċilità ta' super yachts lill-Pulizija, f'kummenti ma' One News issa qed jgħid li kienu li talab lill-Pulizija biex tinvestiga dan il-każ. Sa dan it-tant One News huwa informat li f'Jannar li ġej il-Pulizija se tressaq il-qorti lil Mario Mizzi li kien membru tal-Kumitat ta' Evalwazzjoni tal-Unit ta' Privatizzazzjoni brabta ma' dan l-istess każ. It-tmexxija tal-Istazzjon Nazzjonali l-PBS flimkien mal-Ministru Dolores Cristina jiddefendu b'mod qawwi lill-preżentaturi tal-programmi Bondi Plus u Xarabank Club Bondi u Peppi Azzopardi minkejja li dawn qed jiksru liġi tax-xandir. Il-PBS mhux jaċċetta li f'dal każ hemm kwistjoni ta' sbilanċ fix-xandir nazzjonali. Il-Ministru Dolores Cristina responsabbli mill-PBS turi l-fiduċja sieħa tagħha fit-tmexxija tal-Istazzjon Nazzjonali u qalet li Peppi Azzopardi m'għandu l-ebda konflitt ta' interess. L-imġiba ta' żgħażagħ f'paċi fuq l-aġenda tal-Kumitat Soċjali tal-Parlament. L-Assistent Kummissarju Rej Zammit qal li l-Pulizija ġiliraw tfal ta' 11-il sena f'daw tip ta' parties iżda ma jistgħu jagħmlu xejn għaliex m'hemmx liġi dwar dan. Min-għati jew is-Supretendent Stephen Gatt qal lilhom il-ġurnata żgħażagħ mhumiex tolleranti u jekk tnejn jaħbtu ma' xulxin minflok jiskużaw ruhom jispiċċaw joffendu lil xulxin. Il-Parlament Slovak ma approvax l-għajnuna finanzjarja lil Greċja. Is-Slovakkja b'hekk baqgħet l-unika pajjiż fiż-żona euro biex tkun tista' tiġi approvata din l-għajnuna finanzjarja. L-Oppożizzjoni fil-pajjiż qed tgħid li lesta taċċetta vot supplementari jekk il-Gvern preżenti jirriżenja. L-ewwel 9 xhur ta' din is-sena tresqu l-qorti 13-il persuna dwar każijiet ta' moħqrija tal-annimali. Daw it-13-il persuna kienu parti minn kważi 770 persuna li tresqu l-qorti fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena akkużati b'4 reati differenti. Il-Professur Edward Zammit jgħid il-ħaddiem għandhom id-dritt u d-dover li jipparteċipaw fir-ristrutturar tal-kumpaniji tagħhom. F'konferenza li saret f'Malta bħala parti mill-proġett Ewropew APENEC, is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb għalli minkejja l-atteġġament diskriminatorju u ostili tal-Gvern preżenti, il-Union ser tibqa' ta' tisema fil-proċess ta' ristrutturar tal-Air Malta. Xaqta daw fil-proċess ta' paċi bejn Iżrael u l-Palestina wara l-ftehim bejn żewġ naħat biex jinħeles soldat Iżraeljan bibdil mal-ħelsien ta' priġunieri Palestinjani. Iżrael u l-Palestina laqgħu b'ferħ kbir l-aħbar tal-ħelsien tas soldat Iżraeljan Gilad Shalit biskambju mal-ħelsien ta' dawn il-priġunieri Palestinjani. F'Ġerusalemm l-Iżraeljani ċċelebraw il-ħelsien mill-arresta tas soldat, l-istess għamlu l-Palestinjani f'Gaza. Fl-2006 il-militanti tal-Ħamas ħatfu dan is-soldat Iżraeljan. Dal-ftehim kien ilu jiġi negozjat 5 snin. Dak kien kollox għalissa, aktar dettalji fil-bulettin tas-7:30 fuq One.